Leon Borg ta' 22 sena ġie kkundannat sentej ħabs u multat 5,000 euro tal-li qatel kelb quddiem il-pulizija. Il-każ ġara fil-21 ta' Lulju li għadda meta l-akkużat ċemplet lill-pulizija wara l-bina kien aggressiv possibilment minħabba xi sustanza li bela f'darhom f'Birkirkara. Il-pulizija qalet li sabet lil Leon Borg fuq il-kamra ta' fuq il-bejt. Sakemm il-pulizija kienet qed titkellem miegħu Borg daħal ġol kamra tas-sodda fejn kien hemm ommu flimkien ma' ħuħ iż-żgħir u qabad il-mowbajl li kellu f'idejh ħuħ iż-żgħir u sabtu mal-art. Ftit wara kelb tar-razza ċiwawa tal-lowm iswed nebaħ u Borg qabdu minn daru qabadlu saqajh u sabtu darbtejn fuq il-komodina. Il-pulizija intervjenew sabiex ma jkomplix iweġġa' lill-kelb. Fil-qorti nstema kif Borg beda jirreżisti l-arrest, tant li l-pulizija kellha tuża forza minima sabiex jiġi mmanettjat u arrestat. Il-Maġistrat Joseph Mifsud sab li żagħżugħ ħati li ġabar il-kelb bandlu minn saqajh u sabtu mal-komodina. Huwa nstab ħati wkoll li attakka u rreżista uffiċjali tal-pulizija u kisser telefon ċellulari. Fis-sentenza tiegħu il-Maġistrat Joseph Mifsud qal li mhux aċċettabbli tweġiba tal-imputat li qal li sabbat il-kelb mal-komodina għax beda jinbaħ ħafna quddiem il-pulizija. Il-Maġistrat Mifsud żied li l-qorti trid tibgħat messaġġ ċar li m'għandu jkun hemm l-ebda tolleranza għal vjolenza fuq il-pulizija. Raġel ta' 39 sena mill-Fgura ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li ċaħat li allegatament irrikatta sitta spiżerija għal 40,000 euro. Allegatament huwa kien jitlob il-flus lill-vittma darbtejn u 3 darbit f'ġimgħa. L-investigazzjonijiet tal-pulizija tmexxew mill-ispettur Fabian Fleri u l-ispettur Leiden Zamit. Hagen Azzopardi ta' 29 sena mill-Imsida ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat li juża profil fals fuq Facebook u bagħat messaġġ ta' deddit u weddet li joqtol raġel ieħor. Fil-qorti l-avukati tiegħu qalu li r-raġel kien qed jirreaġixxi għal messaġġi provokattivi li rċieva u huwa wieġeb mhux ħati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.